Dan il-partit se jkompli jiġġedded u jagħmel ġid fil-pajjiż għal ġenerazzjonijiet li jmiss. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza attività politika tal-Partit Laburista f'San Ġiljan. Il-Prim Ministru spjega li matul din il-ġimgħa pajjiżna kiseb riżultati importanti ħafna fis-settur tal-ambjent, b'mod speċjali b'dak ta' Manuel Island fejn il-Gvern għamel dak li ħafna kienu ddeskrivew bħala impossibbli. Huwa qal wara diskussjoni importanti mal-investituri instabet soluzzjoni denja għal kulħadd. Minflok mal-Gvern rabad idejh u m'għamel xejn u waħħal f'amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Minflok ħsilna jdejna tħallniela l-problema. U x'kien ir-riżultat? Li hawnhekk ħajkun hawn. Xi ħaġa fantastika fil-fema tiegħi għal dawn l-inħawi. Park pubbliku ta' 80 tomna. 80,000 metru kwadru li minflok jiġu mibnija. Jew magħluqa ħajkun park pubbliku miftuħ għan-nies. Miftuħ għan-nies. Joseph Muscat qabbel dan l-ispazju miftuħ ma' dak ta' Central Park fi New York, pulmun vitali f'żona ta' Binjoli. Madankollu l-Prim Ministru qal l-aktar ħaġa li għal-qalbu f'dan kollu kienet it-twaqqif tal-fondazzjoni bejn iż-żewġ naħat biex isservi bħala gwardjan tal-post u l-komunità tkun tista' taħsess il-wirt komuni. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq aspett ieħor tal-ambjent, dak tal-iskart fejn il-Partit Nazzjonalista baqa' siket sallum il-ġurnata u minkejja li kritika l-aħjar għażla li provdew l-esperti dinjin ma taleb da soluzzjoni. Huwa qal li dan il-Gvern irid jagħmel impjant li jbiddel l-iskart f'enerġija ħalli ma tinbenix miżbl-oħra ta' 50 tomna li wara xi żmien tispiċċa jew inkella tiġi introdotta taxxa ġdida fuq l-iskart. Dwar il-kwistjoni tal-abort il-numru ta' ġurnali qed jippruvaw iqajmu, Joseph Muscat wieġeb bl-aktar moskiet li hu kien għadu u se jibqa' kontra l-abort u li l-uniku politiku li kien tkellem dwar dan kien ġej min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Sa fenna fien l-uniku politiku Malti illi kien qal isma' jien Malta kont kontra l-abort issa fl-Ewropa nagħmel li hemm bżonn. Kien Tonio Borg. Meta kien ħajsir Kummissarju Ewropew. Morru fitxu x'kienu saqsewh kien ħajsir Kummissarju tal-Ħelt. Dwar il-kwistjoni tal-pensjonijiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan huwa l-unika gvern li verament indirizza din l-anomalija li ġab il-Partit Nazzjonalista bidejh u li dejjem beża li jindirizza. Kienet l-affar illum il-ġurnata min jitkellem dwar pensjonijiet, kemm ħażit il-pensjonijiet Joseph u jien ngħidilhom kull sena żidnihom u kull sena ħankomplu nżiduhom il-pensjonijiet. Muscat temm jgħid li għall-kuntrarju ta' amministrazzjonijiet preċedenti dan il-gvern jieħu deċiżjonijiet u jgverna biex jagħmel ħajja tal-ġenerazzjonijiet li jmiss aħjar.